Bi preparazzjoni għax-xhur impenjattivi tas-sajf f'waħda mill-isbaħ żoni li għandna f'Malta, Wied iż-Żurrieq, id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għaddej b'xogħlijiet infrastrutturali importanti għall-operaturi tad-dgħajjes. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia seta' jara din il-ħidma kruċjali fuq kamra fejn l-operaturi tad-dgħajjes li jdawru lit-turisti mal-isbaħ Erin f'Wied iż-Żurrieq ipoġġu l-opri tagħhom. Bħalissa isir xogħol fuq is-saqaf tal-kamra bit-tneħħija tal-konkos mifquħ u qed isir trattament lil virek ta' travi u li xibka b'materjal marittimu għal kontra l-elementi. Wara jibda x-xogħol fuq il-ħitan, il-balavostri u l-art tal-kamra. Farrugia spjega kif ġawra bħalma u Wied iż-Żurrieq fil-limiti tal-Qrendi jistħoqlu ħidma kontinwa biex ikun jista' jitgawda b'mod sigur mill-Maltin kif ukoll mill-eluf ta' turisti li jżuruh. Wara talba li kellna mingħand l-Assoċjazzjoni tal-Blue Grotto Boat Services qed isiru l-manutenzjoni kollha meħtieġa f'dan il-post sabiex ikollhom verament post adekwat fejn ipoġġu d-dgħajjes tagħhom bi preparazzjoni għas-sajf il-ġej. Ix-xogħlijiet għandhom lan ukoll li jitneħħa kull periklu għas-saħħa u s-sigurtà li hemm bħalissa u eventwalment jerġa' joffri post adattat fejn issidienu l-operaturi tad-dgħajjes jippreservaw l-investimenti tagħhom li jikkontribwixxi għall-għajxin tagħhom u tal-familji tagħhom.